Ġimgħa wara l-The Sunday Times velat li l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia qiegħed jiġi investigat mill-Pulizija dwar każ ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra, l-istrutturi interni fil-Partit Nazzjonalista tul din il-ġimgħa naqsu milli jiddiskutu dak żvelat fil-konfront ta' Adrian Delia. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' The Sunday Times bil-kundizzjoni tal-anonimità qalu li b'kollox baqa' business as usual fil-Partit Nazzjonalista. Saħqu l-inqas ħaġa li kellu jagħmel Adrian Delia li huwa wkoll il-kelliem għall-governanza tajba kien li jagħti xi forma ta' spjegazzjoni biex iserraħ moħħ kulħadd. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista esprimew ir-rabja tagħhom ma' The Times kif l-grupp parlamentari u lanqas il-kunsill amministrattiv ma ddiskutaw xejn dwar il-Kap Nazzjonalista. Esponent nazzjonalist qal lil-The Times li minkejja l-elezzjonijiet ta' Mejju jinsabu fil-qrib, il-Partit Nazzjonalista flok qed jiggwadanja qiegħed jitlef. Meta mistoqsi il-kelliem għall-Partit Nazzjonalista ma tax dettalji dwar x'azzjonijiet se jittieħdu fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, għax qal li dwaru hemm biss allegazzjonijiet infondati. Iżda aktar sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lit-Times li l-biża' hi li sal-elezzjonijiet ta' Mejju joħorġu aktar stejjer fil-konfront ta' Adrian Delia. Intant l-editorjal tal-Malta Today ukoll kiteb dwar dak li ġie żvelat fuq il-Kap Nazzjonalista. L-editorjal qal li minkejja li għadu kmieni sabiex jingħad jekk Adrian Delia jibqa' xkap tal-Partit Nazzjonalista wara l-elezzjonijiet ta' Mejju, il-mod kif jaġixxi meta jkun hemm stejjer fil-konfront tiegħu jidher li m'għandux ċans jisalva. Mal-Malta Today ingħaqad ukoll editorjal tal-lum bit-titlu Delia l-kejl ta' ħadd ieħor jgħod għalik ukoll. L-editorjal tal-lum qal li dak li ġie rrappurtat il-ħadd li għadda jitfal il-Partit Nazzjonalista fi żvantaġġ għax il-fatt jiqpa li l-Pulizija qegħdin jinvestigaw allegazzjoni serja u l-irbit tal-kap tal-Oppożizzjoni ma' xibka ta' prostituzzjoni f'Londra u l-FIU kitbet rapport dwar din ix-xibka u r-rabta li Delia għandu magħha. Sostna li la darba Delia qed jinsisti li persuni li qed ikunu investigati m'għandhomx jibqgħu fil-poter, il-kejl jgħod għalih ukoll. L-editorjal tal-Malta Today u llum jingħaqdu mal-editorjal tat-Times of Malta li nhar il-ġimgħa wkoll sejjaħ għas-sospensjoni ta' Delia mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.